Wieġbu mhux ħati għaż-żewġ żgħażagħ ta' 18 u 19-il sena li tresqu l-qorti akkużati bl-omiċidju ta' Xavier Gaffarena fl-Imqabba. Iż-żgħażagħ kienu akkużati bi qtil u attentat ta' qtil fost akkużi oħra u ma tresqu quddiem il-Maġistrat Ian Farrugia. Kien wara sigħat twal ta' tfittxijiet meta kmien il-ġimgħa filgħodu l-Pulizija sabet l-arma tan-nar illi allegatament intużat fil-każ. L-arma nstabet moħbija f'siġra falqa f'Ħalkirkop. Apparti il-vittma fl-istess paratura kien indarab il-kuġin ta' Xavier Gaffarena, il-kundizzjoni ta' dan iż-żagħżugħ ta' 17-il sena li ntlaqat minn tir f'sidru u ieħor f'wiċċu għadha waħda gravi imma stabbli u għadu rikoverat fl-isptar Mater Dei. Dan id-delitt seħħ f'Ħall Mill-Lieri fejn huwa mifhum li l-kuġini Gaffarena kienu involuti f'xi tip ta' argument ma' persuni oħra, argument li wassal biex dawn il-persuni sparaw tiri li kienu fatali għal Xavier u li ferew lil kuġinuh. Kollox jindika li dan il-każ huwa marbut ma' traffikar ta' droga, madankollu sa' issa l-Pulizija għadha ma qed teskludi xejn anke għaliex jidher li kemm il-vittmi kif ukoll is-suspettati aggressuri huma magħrufa sew mal-Pulizija.